L-irġiel u n-nisa f'Malta huma l-aktar li jgħixu fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea, dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Skont iċ-ċifri tal-2023 jirriżulta li l-medja ta' età kemm jgħixu il-Maltin taqbeż il-71 sena. L-ebda pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea ma jaqbeż din ir-rata. Dan hekk kif skont il-Eurostat l-aktar popli li jgħixu l-aktar wara Malta huma Italjani, il-Bulgari u l-Griegi. Ovvjament ir-rata Malta iferm aqwa minn dik tal-medja Ewropea li hi ta' 63 sena. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll kif l-irġiel Maltin huma l-aktar li jgħixu b'71.7 snin, waqt li n-nisa f'pajjiżna jgħixu medja ta' 71 snin. Kemm l-irġiel kif ukoll in-nisa f'Malta huma l-aktar li jgħixu mill-irġiel u n-nisa f'kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Minn dawn iċ-ċifri joħroġ kif l-inqas rata għajxin fl-Unjoni Ewropea tinstab fil-Latvja. Dan hekk kif skont il-Eurostat il-medja ta' dan il-poplu ta' ftit inqas minn 53 sena. Warahom jiġu id-Daniżi, il-Finlandiżi u Slovakki brati medja ta' inqas minn 60 sena. Iċ-ċifri tal-Eurostat jikkonfermaw kif b'mod ġenerali f'Malta ingawdu minn ħajja aktar sana u fit-tul, mhux l-inqas grazzi għal waħda mill-aktar sistemi tas-saħħa b'saħħithom li jeżistu fid-dinja li wkoll għadha tiġi żviluppata bl-akbar investimenti fis-settur.